Fid-Dipartiment tal-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei, it-tnejn filgħodu sar l-aċċess b'rabta mal-inkjesta maġisterjali fil-mewt ta' Stephen Manjon fl-istess post. Ir-raġel ta' 55 sena miet fl-emerġenza bil-lejl ta' nhar it-tlieta li għadda, wara li mar hemmhekk jilmenta minnu ġieħ f'sidru. Kif diġà żvelat minn One News, irriżulta minn kameras ta' CCTV fl-isptar stess li Manjon li kien jibati minn problemi ta' saħħa ġie invistat wara ftit minuti li wasal fl-emerġenza, kif inhi l-prassi f'każi simili. L-awtopsja wkoll ikkonkludiet li hu miet minħabba dik li tissejjaħ cardiac tamponade u aortic dissection u mhux battak tal-qalb kif kien maħsub. Fid-Dipartiment tal-Emerġenza, it-tnejn filgħodu, il-Maġistrat Joe Mifsud li qed jmexxi l-inkjesta kien fuq il-post tal-madwar siegħa u kien akkumpanjat mill-esperti mqabbdin biex jassistuh. Minn barra dan, il-ħamis tħabbar mill-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bela li ħatar inkjesta indipendenti dwar il-każ li qed titmexxa minn imħallef irtirat u għandha titlesta fi żmien 3 ġimgħat. Mill-informazzjoni li ħarġet s'issa, jirriżulta li Manjon li kien ilu minn filgħodu jilmenta li kien qed jibati minnu ġieħ f'sidru irrikorra l-ewwel fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana akkumpanjat minn persuna. 40 minuta wara, u l-persuna l-oħra rħewla lejn Mater Dei fejn waslu ftit qabel it-8 ta' filgħaxija u 17 minuta wara saritlu l-ewwel vista. Filmati mill-kameras tas-sigurtà fiż-żewġ postijiet ukoll ġew analizzati għal fini tal-inkjesti.